dwar is-sinodalità. Tajdu li di x'inhi dis-sinodalità. Li aħna bħala Ansara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. 3 temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-isfirtu tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Nsellmilkom u nilqakom għal dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa li fih se nfaħru lill-Alla għall-imħabba kbira tiegħu u għall-ġid kbir li jagħmel magħna l-bnedmin. Illum fil-Vanġelu Ġesu sa jgħidlek irrid ninqeda bik. Inti sa tgħidlu iva. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nitolbu il-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna il-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedid tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb qal: ħennu għalija intom ħbibi, għax Alla laqtitni. Għaliex tagħmlu għalija bħal Alla u minn laħmi ma tixbgħu qatt. Kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronż,
jew b'xafra tal-ħadid u b'mili taċ-ċomp jitniżżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum u wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara l-Alla. Lilu narah b'ħabib tiegħi, dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. Flimkien, nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. Isma' mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Flimkien, nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. Jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni. La twarrabx blerra l-qaddej tiegħek, int l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix. Flimkien, nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. Nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien, nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej f'art il-ħajjin. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelu. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. mill-Evanġelju skont Luqa. Glorja lilek mulej. Il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien sa jmuru. U qalilhom, il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru. Araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għajdu is-sliem lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u xorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja għall-oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom fejn u l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna t'Alla wasslitilkom. Imma l-belt li fiha tidħlu u ma jilqawkomx, uħorġu fil-pjazzez tagħha u għajdu satrab ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħallu ħalikom. Imma kunu wafu dan, is-saltna t'Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn drubietna. Alla fil-providenza tiegħu jagħmel ħafna ġid magħna l-bnedmin għax lilna jħobbna bħala wliedu. Kultant dan il-ġid li jagħmel Alla magħna lanqas nindunaw bih jew inkella ninduraw bih
aktar tard u narfu ngħidu din il-grazzja Alla tajjeli. Imma Alla li jista' kollox irid li l-ġid li jagħmel mal-bnedmin jagħmlu permezz tal-bnedmin. Ħalli l-bnedmin iħossuhom inklużi fil-missjoni ta' Alla, il-proġett ta' Alla ta' ġid. Bħal dawk it-tfal li għandhom l-ommhom anzjana. Imma għada mhux ħażin, għada tista' tagħmel xi ħaġa. U allura jitolbu għatejnhom min joħdilha xi biċċa ħwejjeġ anke ta' tfal biex issewwielu, min joħdilha xi ħaġa żgħira biex taħsililu, min jitlobha issajrilhom xi ħaġa hekk speċjalment xi ħaġa tal-ħelu għax għadha kapaċi ssajjar. U dawn l-ulied ta' din il-mara anzjana jagħmlu hekk mhux għax huma l-affarijiet ma jistgħux jagħmluhom jew għax m'għandhomx ħin, imma biex ommhom tħossha parti mill-familja u tħossha importanti. Tħossha illi tista' tħobb u tagħmel ftit ġid ma' wliedha u ma' wlied uliedha. U hekk Alla jagħmel magħna. Illum fil-Vanġelu naraw lil Ġesu iqabbad 72 biex imorru iwasslu il-bxara tajba u jgħidu s-saltna tal-Alla waslet. Bathom għall-missjoni. Din tissejjaħ il-missjoni l-kbira. Bat l-apostli, imma mhux l-apostli biss, bat 72 oħra. Interessanti li l-Vanġelu jgħid bathom qablu. Mela l-missjoni hu kien sa jagħmilha. Imma ried li d-dixxipli imorru iħejjulu triq għal din il-missjoni u għallhom x'jagħmlu fejn jidħlu. Għajdu is-sliem il-din id-dar u fejqulhom il-morda u għajdulhom li s-saltna ta' Alla waslitilkom. Ġesu irid jinqeda bina. Ma ninsewx qal ukoll fil-Vanġelu il-ħsat huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. U importanti li jkun hemm il-ħaddiema meta jkun wasal il-ħsat. Għaliex? Għax hekk il-ħsat ma jsirx f'waqtu, il-frott inawwar u jintilef. U Alla l-imbierek għal ħsat tas-saltna tiegħu biex jagħmel il-ġid u jwassal is-saltna tiegħu ta' mħabba ta' paċi u ta' salvazzjoni li kisbilna Kristu bil-passjoni u l-mewt u l-qawmin tiegħu fuq is-salib, irid jinqeda bina l-bnedmin. Kemm nammira jien għax illum mhux 72 jibgħat Alla, jibgħat miljuni fid-dinja kollha biex ixandru l-bxara tajba u għall-grazzja t'Alla meta jgħid il xi ħadd irrid ninqeda bik. Ħafna jkunu dawk li jgħidulu iva mela le arani ġejja. U jmorru. Ħafna jħallu pajjiżhom u jmorru f'pajjiż il-bogħod biex iwasslu l-imħabba t'Alla lill-bnedmin. Tajduli intom għax ħafna minnkom li qed issegwu din il-quddiesa issegwuha fuq it-television għax laqqas biss tistgħu tmorru knisja ma toħorġux. Anzjani jew morda mobbijin biex juħija għaliex ix-juħija minnha nnifisha hija pis u mobbijin bil-mart. Allura intom nistħajjel li tajduli aħna x'nistgħu nagħmlu? Aħna magħluqina u ġew kieku konna żgħar u nisimgħu tajdilna, jisimgħu l-Ġesu jgħidilna nixtieq ninqeda bik,
ħalli nwassal is-saltna tiegħi lill-bnedmin kollha u kont ngħidulu mela ma niġix ara niġej immissa x'nista' nagħmel jien mid-dar. Tista' tagħmel. Hemm għażla. Jew toqgħod tilminta bħal m'għamel Ġobb u tisħed xortik u jien marit u jien marida u jien ma niflaħx u jien miġuħ u miġuwa. Jew inkella tgħidlu lil Ġesu li jrid jinqeda bik, inqeda bija, jiena nofri lili nnifsi lilek kif nista' u x'tista' tagħmel? Tista' toffri lilek innifsek kif int, bluġijat, bidbatijiet, bidwejjaq kultant tas-solitudni, tista' toffri lilek innifsek kif int u Alla juża dawk id-dbatijiet tiegħek jaqadhom ma' dbatijiet ta' Kristu fuq is-salib li bihom bidbatija salvana u jagħmel ħafna u ħafna ġid. Dil-ġimgħa iċċelebrajna l-festa ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, soru tal-klawsura magħluqa fil-kunvent u anke mietet żgħira. Dina l-Papa għamilha patruna tal-missjonijiet ma' San Franġisk Saverju illi dar il-dinja mbeda l-fant imbijat biex iwassal il-kelma talla. Min ġo l-kunvent kif? Għax dina qalet Alla juża l-idejn tal-bnedmin, ir-riġlejn tal-bnedmin, il-fom tal-bnedmin, il-persuna kollha tal-bnedmin biex iwassal il-kelma tiegħu. Imma fuq kollox juża il-qalb tal-bnedmin. Għax il-Knisja għandha il-partijiet kollha tal-ġisem, il-Knisja l-ġisem ta' Kristu, imma fuq kollox għandha qalb. U jiena irrid inkun fil-qalb ta' din il-Knisja biex bl-imħabba tiegħi nagħmel il-ġid u Alla jinqeda bl-imħabba tiegħi biex iwassal il-bxara tajba ta' mħabba lil kulħadd. Mela intom minn djarkom fis-solitudni tagħkom li hija dbatija fiha nfisha, fil-weġġat tagħkom, fil-mar tagħkom, tistgħu tkunu fil-qalb tal-Knisja bħal Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u toffru id-dbatija tagħkom biex tingħaqad mad-dbatija ta' Kristu ħalli permezz tagħha isalva d-dinja u jagħmel ħafna u ħafna ġid mal-bniedmin kollha sa trufijiet tal-art. Kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija, il-mulej jiselħilna biex ngħixu il-kmandament il-ġdid tal-imħabba tiegħu. Nitolbuh u ngħidu, mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Għall-Knisja li bħalissa għaddejja minn żmien importanti tas-sinodu tal-isfiqijiet li qed isir ġewwa Ruma. Sabiex il-Knisja tagħti l-ħajja lid-dinja bl-imħabba ta' Kristu nitolbu. Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Għall-bliet u l-irħula tagħna sabiex isiru dejjem iżjed spazju ta' għaqda u ta' paċi bejn kulħadd. Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Għall-anzjani tagħna u l-morda tagħna sabiex isibu rispett u kura fil-bżonnijiet tagħhom u jaqdu id-dbatijiet tagħhom ma' dbatijiet ta' Kristu għall-konverżjoni tal-mitinbin u għas-salvazzjoni tad-dinja. Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek.
għalina li qegħdin nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa sabiex inkunu strumenti ta' paċi fost ħutna nitolbu. Mulej ġeddet fina l-ġubbijiet ta' mħabtek. Ilqa' Mulej it-talb ta' wliedek u għamel is-saltna tiegħek tikbet u tinxteret satru fl-art kollha bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ħanin, għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tissalvah. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk. U aħna wkoll mal-anġli infaħruk ferħana u minn qalbna ngħidulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħaj l-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol li nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza u Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħal ma naħfru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, Ġesu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-dbatijietu aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun ibnek bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna mill-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel, Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna mill-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina,
la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru, Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, il-kulli trid int kif is-sema jigla fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru, Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jikda fl-ard.
خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana, Ġesu li tbelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima lik, Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnati ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema.
Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom malla biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missiera għalina l-kol u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha,
Imbirek jitluh glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.